Il-Prim Ministru Robert Abela u l-Brigadier Jeffrey Kurmi ma kienu involuti f'ebda omiċidju volontarju ta' immigranti irregolari. Dan fil-waqt li s-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta, membri tal-ekwipaġġ tal-Patrol Boat P-52, ma wettqu ebda tentattiv ta' omiċidju ta' immigranti. Dan ħareġ mill-konklużjonijiet tar-rapport tal-inkjesta maġisterjali li ġie ppubblikat fl-intir tiegħu mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru s-Sibt wara nofsinhar, wara denunzja li resqet l-Għaqda Repubblika bil-firma tal-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi. Ir-rapport tal-maġistrat inkwirenti ġew mifsud fih aktar minn 400 faċċata u l-inkjesta semet mal-156 xut bl-assistenza ta' esperti tekniċi, esperti maħtura l-ġbir tal-provi u b'talbiet tal-assistenza mill-Libja u informazzjoni oħra. Malli ngħalqet din l-inkjesta, il-maġistrat għadda r-rapport lill-Avukat Ġenerali kif titlob il-liġi. Bħala wieħed mill-persuni fil-konfront tiegħu saru dawn l-allegazzjonijiet, il-Prim Ministru Robert Abela talab lill-Avukat Ġenerali biex jingħata kopja tal-proċess verbali intir. Bl-Avukat Ġenerali laqa din it-talba u r-rapport wasal għand l-Uffiċċju tal-Prim Ministru s-Sibt wara nofsinhar. L-inkjesta waslet għal dawn il-konklużjonijiet, illi l-allegazzjonijiet li saru mhumiex imsejsa bi provi. Ma nsabet l-ebda rabta dokumentarja, stampata jew xi oħra li torbot lill-ekwipaġġ tal-lanċa P-52, il-Prim Ministru Robert Abela u l-Kap Kmandant Jeffrey Kurmi mal-allegati reati. Ġie konkluż li l-Prim Ministru Robert Abela u l-Brigadier Jeffrey Kurmi ma kienu involuti f'ebda omiċidju volontarju ta' immigranti irregolari. Konkluż ukoll li l-ekwipaġġ tal-P-52 ma wettaq ebda tentattiv ta' omiċidju ta' immigranti irregolari. L-inkjesta sabet li Malta wettqet l-obbligi internazzjonali tagħha u li l-komunità internazzjonali għandha tquma r-responsabbiltajiet tagħha wkoll. Kien hemm diversi punti li kkuntrastaw serjament mal-allegazzjonijiet magħmula mir-Repubblika u Jason Azzopardi u li kienu jistrieħu fuq tweets u stqarrijiet ta' alarm phone. Ir-riżulta wkoll li Repubblika qabel resqu d-denunzji lill-Pulizija la talbu kjarifiċi mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru la mill-Brigadier u lanqas mill-Armata u lanqas minn min għamel l-allegazzjonijiet oriġinali permezz ta' Twitter li ma' messaġġi kienu sors tal-istejjer fuq mezzi tax-xandir internazzjonali. Mill-inkjesta ħareġ ukoll li l-membri tal-ekwipaġġ tal-P-52 lanqas kienu fuq ħidma ta' salvataġġ fil-ġranet indikat fid-denunzja fid-dati li ġie allegat li wettqu tentattiv ta' omiċidju. L-inkjesta waslet għal konklużjoni li għandu jkun hemm ftehim bi protokolli ċari dwar kif immigranti salvati jkunu rilokati f'pajjiżi varji, mhux biss tal-Unjoni Ewropea, imma anki oħrajn membri tal-Kunsill tal-Ewropa u organizzazzjonijiet oħra tal-Istati. Dan sabiex ikun hemm solidarjetà reali u mhux biss fuq il-karta. Għandu jkun hemm soluzzjoni ewlenija fit-tul biex ikun hemm titjib fil-livell ta' għajxien madwar id-dinja, sabiex bekk il-persuni ma jiġux sfurzati li jaħarbu minn darhom biex isibu protezzjoni jew ifittxu ħajja aħjar. Saħaq il-Maġistrat fir-rapport tal-inkjesta. Il-Maġistrat żied jgħid li jeħtieġ isiru sforzi ta' kooperazzjoni mill-pajjiżi biex jiġi indirizzat it-traffikar uman. Fid-dawl ta' dawn il-konklużjonijiet, l-inkjesta maġisterjali talbet lill-Kummissarju tal-Pulizija biex ikompli bl-istħarriġ tiegħu b'kooperazzjoni mal-forzi tal-ordni barranin dwar it-traffikanti tal-bnedmin li tħallsu u organizzaw il-vjaġġ tal-immigranti u li għalhekk kellhom l-obbligu ta' ħarsien fil-konfront ta' dawn il-persuni u li għalhekk huma responsabbli għat-telf tal-ħajjiet. Għalhekk l-inkjesta talbet għal aktar investigazzjonijiet biex ikunu identifikati dawk li qed jorganizzaw dawn il-vjaġġi klandestini bi sfruttament ta' tant persuni li montrojtu mill-vjaġġi qed ikunu wkoll sors għall finanzjar ta' gruppi terroristiċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.